Ftehim ma' trasferiment ta' art lil klabb tal-futbol tal-Furjana se jwassal biex il-Florjana Football Club ikun jista' jamministra l-art u issa b'inċentivi ewlieni biex jinvesti f'faċilitajiet sportivi fis-sit u servizzi anċillari fosthom uffiċini amministrattivi għall-attivitajiet sportivi, gymnasiums u sport clinics. Il-ftehim ġie firmat fil-preżenza tal-Ministru nkarigat mill-isport Clifton Grima bi Sport Malta tgħaddi b'titolu ta' enfitewżi temporanja għal perjodu ta' 45 sena b'effett immedjat lil Florjana Football Club b'ċens għal 45 sena. Permezz ta' sussidju ta' 95% offrut mill-Gvern fuq l-akkwist artijiet biex jiġu konvertiti f'faċilitajiet sportivi, l-ammont totali ta' kera li l-klabb Furjanisa jħallas fis-sena huwa ta' 11,000 euro minflok il-valur attwali ta' 223,700 euro. Il-Ministru Grima qal li dan huwa ftehim ieħor li juri l-impenn tal-Gvern biex jgħin lill-assoċjazzjonijiet u għaqdiet sportivi f'kull livell. Għal-President tal-Florjana Football Club, Johan Said, din hija ħolma li saret realtà. L-idea tal-klabb hija li konna stadium state of the art, li jkun fuq livell internazzjonali. Ovvjament, it-triq ma kienx faċli għalina, biss blaqda u grazzi għal kumitat tiegħi li jien nifforma miegħu. Illum dir-realtà hija uffiċjali. Minn dawn il-faċilitajiet ikunu jistgħu jibbenefikaw it-tfal u żgħażagħ għaliex il-faċilitajiet se jkunu jistgħu jużawhom kemm il-Youth Nursery tal-klabb u fil-ħinijiet tal-iskola bi ftehim il-proprjetà tinfetaħ għall-użu tat-tfal tal-iskola.